Wara li l-bieraħ One News vela kif l-istqarrija ta' appoġġ minn Carola Aquilina għal Jason Azzopardi li l-ġimgħa filgħodu nstabħati ta' disprezz lejn il-qorti, ħarġet minn Carol f'isem il-PN mingħajr l-approvazzjoni tad-deputati nazzjonalisti. Illum One News ikompli jiżvela kemm Carola Aquilina huwa l-veru kap tal-PN. Sorsi minn ħdan il-grupp parlamentari nazzjonalista qal il-One News kif l-aħħar xhur l-istqarrijiet tal-PN iridu jiġu skrutinizzati u approvati minn Carola Aquilina qabel jintbagħtu lill-midja. Fil-każ tal-istqarrija li Carol ħareġ dwar Jason, is-sors qalilna li Carol b'mod ironiku skrutinizza lilu nnifsu għax l-istqarrija kitibha hu u ħareġha hu mingħajr l-approvazzjoni ta' ħadd mid-deputati u l-partit permezz ta' Netanji Lattard bata lill-midja. One News infurmat li dan l-atteġġjament bully u arroganti ta' Carola Aquilina qed ikompli joħloq tensjoni enormi fil-PN. Dan Carol jagħmel li jrid, Bernard ċassu bla saħħa qudiemu. Jekk irid li l-PN jagħmel xi ħaġa jew jgħid xi ħaġa tgħaddi dejjem tiegħu għalilna s-sors tagħna. Anke l-protesta tar-Repubblika din il-ġimgħa ġib il-paroli u beda jgħeddet għax mhux id-deputati kollha naqdu mal-protesta bil-borom ta' Repubblika. U rabja aktar għax mhux id-deputati kollha kienu l-Parlament dakinhar tal-vot dwaru temm jgħid is-sors tagħna mill-qalba tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista.